Mela. Nerġaw nibdew, għad s-soltu problemi ta' sound delay, imma insomma. Għadu kemm intem Grand Prix tal-Gran Brittanja mill-aktar kena diversi argumenti fejn rajna lil dan ir-raġel għandi fuq l-isfond Sir Lewis Hamilton b'xi mod jirbaħ it-tiġrija l-daqstant if football went to Rome, Formula 1 has come home. Meta anke tqis l-andament ta' din it-tellieqa biss. Ejja nibdew pass passu l-ewwel ħaġa li rrid niddiskuti hija dak l-inċident li kena fil-bidu ta' tiġrija bejn propju Sir Lewis Hamilton u Max Verstappen. Torta Verstappen, torta Hamilton, racing accident. Ifhem. Jiena fil-fema tiegħi naħseb illi qiegħed inklinat bejn racing incident u a slight blame to Hamilton. Għalkemm rridu ngħidu li min-naħa l-oħra is-surwiċ kien isu kellu il-linja tiegħu diġà. Għaldaqstant l-istewards naħseb li ħadu deċiżjoni ngħidu parzjalment ġusta u taw penalità lil Hamilton biss din il-penalità xorta ma kienx biżżejjed biex iżomm il-wiċ milli jirbaħ din it-tiġrija. Għaldaqstant telfa oħra għal Michael Masi. Parentesi żgħira. Helmut Marko mar inewwaħ illi hemm bżonn li Hamilton jissospenduh tiġrija. Kulħadd jaf il-Helmut Marko huwa sewwi, anzi kien sewwi u sewwa diriġent li jew ikun fuq id-drogi jew jibla l-ħaxixa jew inkella jibla l-eroina bir-rispett kollu lejn il-parti ta' Red Bull jew forsi qed isegwu il-video li qegħdin naraw. Fit-tieni post spiċċa Charles Leclerc illi ikolli ngħid illi kieku il-Ferrari mhux qed tiġġieled mal-McLaren kont se nitkellem mod ieħor illum. Imma sfortunatament il-Ferrari huma rivali tal-McLaren għall-battalja tat-tielet post. Ikolli nametti li iva kien hemm ħafna ħewqa t-tiġra li bdejt nibża li se jkun iċ-ċali li se jirbaħ imma ħalli nkunu wedna kollox. Thankfully għal-fini tal-ġlida tat-tielet post Hamilton rebaħ Leclerc le. Biss dan ma jfissirx li Leclerc għamil tellieqa tajba ħafna, tellieqa impeccabli żamm ir-raba post kellu weekend pożittiv u nista' nissigurakom illi fl-antopaġella li se joħorġu għada Leclerc jekk mhux se jkun l-istilla tal-weekend ser ikun viċin. Imbagħad għandna fit-tielet post anki wkoll jekk nistgħu naraw naqra il-riżultati kien il-Valtteri Bottas illi bħas-soltu Bottas spiċċa biex edha dmiru dak ta' numru 2 ta' Sir Lewis Hamilton u għaldaqstant ukoll il-sewwieq tal-Mercedes ġab xi punti illi setgħu kienu wkoll prezzjużi għal fini tal-Mercedes u għal tamiet tal-kampjonat tal-kostrutturi. U mbagħad fir-raba post naraw illi spiċċaw Lando Norris u Daniel Ricciardo Volderi minkejja d-diżastri kollha ejja ngħidu illi il-McLaren xorta waħda irnexxielna intellaw il-punti biż-żewġ sewwieqa Lando Norris u Daniel Ricciardo minkejja kollox rridu nammettu illi hija rnexxilna nġibu l-punti u naħseb illi dmirna fil-limiti tagħna qdejnieh speċjalment Ricciardo li kif qed taraw fil-klassifika hawnhekk irnexxielu jżomm warajh lil Carlos Sainz. Skużawni. Fis-seba' post u mbagħad spiċċa Fernando Alonso illi kellu kol weekend pozittiv u nexxilu jġib xi punti importantissimi għall-Alpin li spiċċaw ukoll id-disa b'Esteban Ocon. Iż-żewġ sewwa l-oħra ħadu l-punti kienu Lance Stroll illi salva wiċċ l-Aston Martin b'8 post u Yuki Tsunoda illi spiċċa fl-10 post għall-Alfa Tauri. Qiegħed naraw ukoll diversi kummenti mingħand partitarji ta' Hamilton illi qegħdin jgħidu taf kemm sakru l-Max qabel l-accident jew dak ma rajtuhx. Fatwa Carmel Tabone
illi ukoll nixtieq illi insellem hawnhekk. Għalhekk kumbat qed ngħid Racing Accident, kumment ieħor fejn qed nara kumment mingħand wieħed Ayrton Carlos fejn tgħid mela ma dakx tgħid 100% it-tort ta' Hamilton, dik fil-fatt kont qed ngħidha fil-forum imma mbagħad meta ġejt rajt l-inċident ovvjament stajt ukoll nara l-inċident biżjed kalma u forsi anki indawwar femti. Minkejja kollox, issa naraw ftit ukoll il-klassifika tas-sewwieqa u Max Verstappen issa naraw illi xorta waħda baqa l-ewwel minkejja kollox b'185 punt kontra 177 ta' Sir Lewis Hamilton. L-aħbar it-tajba s-supporters tal-McLaren hija illi Lando Norris issa tela fit-tielet post b'113 kontra l-108 ta' Bottas l-ispallira. Sergio Perez ir-raba' anzi b'104 punti isegwi għal dak illi huwa il-kampjonat tas sewwieqa, jiġifieri id-distak issa qiegħed ta' 8 punti bejn Verstappen u Hamilton. Naħseb illi kif inħobb ngħid jiena f'dawn iċ-ċirkostanzi il-qija ser tkompli tisħon b'mod ċert. Meta nagħtu wkoll ħarsa lejn il-klassifika tal-kostrutturi u mbagħad naraw illi minkejja kollox ir-Red Bull xorta żammew il-quċċata tal-klassifika b'289 punt. Fit-tieni post għandna l-Mercedes b'285 u l-McLaren illi bqajna t-tielet b'163 punt. Dawk ir-ruxma ta' punti li ġibna bejn l-Azerbajġan, Franza u l-Awstrija ċertament illi qegħdin jiswewna mitlu deb appuntu kif qegħdin taraw id-distak naqas b'4 punti minnaħa tal-Ferrari biss minkejja kollox narru wkoll l-ewwel zero tal-istaġun għar-Red Bull. Ħarsitna issa tmur għall-Grand Prix tal-Ungerija li ser ikollna 15 oħra fejn timijiet bħal Ferrari jista' jkun ħajkollhom il-vantaġġ minħabba li l-karozza tista' tkun ukoll adattata għal karatteristiċi ta' trakka. Nistennew u naraw biss naħseb illi kollina met dan kien mill-isbaħ weekends illi kellna dal-istaġun fejn tidħol Formula 1 rajna sprint race illi kellha l-pożittiv tagħha, tellieqa avvinċenti u li ħallitna fuq ix-xwik sal-aħħar jekk Leclerc ma kien se jagħmilha iżda fil-fatt għamilha Lewis Hamilton. L-appuntament tiegħi għallum jieqaf hawnhekk. Infakkarkom li nhar il-ħamis ser ikollna l-programm l-intervista fejn suppost il-pjan u li nitkellmu dwar il-Formula 2 fejn kellna diversi argumenti interessanti. Komplu segwu dejjem din il-paġna ta' Antonello Sportsbook fuq Facebook kif ukoll fuq YouTube fejn dan il-video issa ser jitla malli tispiċċa din ix-xandira diretta. Grazzi wkoll il-kull min għadda xi kummenti fosthom anki għandna lil Joseph Calleja partitarju tal-Mercedes li qed jgħid illi il-penalità kienet inġusta u natat sforz il-gravità tal-inċident. Jista' jkun iva, jista' jkun li le. Biss minnaħa l-oħra ejja nkunu pożittivi, appell finali lil partitari tal-McLaren minn mitluf ħadna l-istajna rnexxilna ndaħlu ż-żewġ karozzi fil-punti. L-importanti imma illi il-Ferrari sa ċertu punt ikolli nammetti aħjar ma rebħux xkurru rebħu mur żommhom wara il-famuża It's Coming Rome illi ilhom itambrulna għal-ġimgħa sħiħa. Jiena lissa nqaf hawnhekk fejn tidħol Formula 1 l-appuntament imur għall-Anto Paġelle ta' għada fit-tlieta u mill-bqija kif tlestu minn dawn l-instructions żgħar li qed intukom biex isseguna għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tas-sara tat-tajba ħbieb.